Jitgħallem l-sim Malti minn ġara ħalċkejken. Imrabbi ħażebbuċ. Tifel fuq ruħu. Kien tifel imqareb, ġifieri tifel illi biex ngħidlek ommu ma setax issib tarfu. Jikteb l-ewwel poeżiji tiegħu bit-Taljan. Imma Meta mbagħad ħalla t-Taljan u mar fuq il-Malti, dawk li kienu jadurawh marru kontra tiegħu u għamlulu ħajtu nferm. ma jitħallix jibqa' jorqod fis-seminarju fejn kien jgħallem u n-nies jibdew jissuspettaw ħażin u jippruvaw jaqtaw xi tkun ir-raġuni. Il-biċċa l-kbira illi pruvaw jaqtaw x'kienet, kollha marru li kien hemm xi ħaġa li għandha x'taqsam mas-sesswalità. X'kien hemm f'dawk iż-żminijiet għalfejn ingħatat dit-taqliba kollha fis-seminarju? Ħadd kiteb ittra anonima fuq Dunkarm. Jingħadu qlajiet dwar il-preżenza ta' nisa fil-ħajja tiegħu. Jgħidulu nagħmluk Monsinjur, però kaċċi l-seftura. Il-mara hija l-figura ewlenija fil-poeżija ta' Dunkarm. Jgħid espliċitament is-sider tal-mara jitbandal mal-passi tagħha. Dunkarm hemm ħafna poeżija senswali, kważi erotika, però hija pulita, modesta u dejjem reliġjuża wkoll. Jikteb diversi poeżiji lill-eroj Malti Dum Mikiel Ċerri u lil Mikiel Anton Vassalli. Vassalli, meta narrex ġewwa ħsiebek, iħsib li kiber ma' żożitek fruma u kif fissirtu fit-taħdid ma' ħbiebek, meta l-artek rajt bil-ħan maħkuma. Jikteb ukoll poeżiji dedikati lil kennies umli u lil sempliċi kanarin. Iżda ma narx għalik asfur l-alluxi, għalkemm ħajtek toġobni. Iżjed filgħoli mill-ħajja ta' din l-art it-tama tiegħi. Dunkarm huwa poeta. Bil-capital letter poeta. Jikteb l-innu Malti. L-innu Malti ġib kooperazzjoni. Ikun hemm min irid ibiddel xi kliem mill-innu Malti. Dunkarm kiteb dak l-innu Malti. Għal dan l-innu hekk irridu jien bil-full stops, bis-semicolons, bil-ħejdulu, hekk. Min ma jogħġbux ineħħih. Fil-poeżiji tiegħu jiġġieled ħafna favur l-sin Malti. Għaliex tarmiħ l-sin li tagħtek ommok. Isir il-poeta nazzjonali ta' Malta. Verament, ħabda kollu li huwa Malti. Il-veru karattru tiegħu kien dak il-karattru ċajtier. Dunkarm wieħed kellna, mhux se jkollna ieħor bħalu. Dal-bniedem kien veru bniedem kbir, Dunkarm Bsajla. Hawnhekk ir-raħal ta' Ħażebbuċ. F'dan ir-raħal jitwielet il-poeta nazzjonali ta' Malta, Dunkarm Bsajla. Dunkarm twilet Ħażebbuċ. Twilet fit-18 Ottubru 1871. Dunkarm li twilet f'pajjiż kif nafu li l-Malta ta' il-krema kollha, le? Vassalli, Dum Mikiel Ċerri, mbagħad Dunkarm stess. Din hija d-dar fejn twieled Dunkarm Bsajla f'Ħażebbuċ. Fi-triq il-parroċċa numru 18. Numru 18 triq il-parroċċa u numru 18 hija l-ġurnata ta' meta twilet Ottubru. Meta kien żgħir Karmenu Bsajla jgħid li kien imqareb. Dunkarm jgħid li meta kien tifel kien imqareb, imma imqareb mhux f'sens ħażin, fis-sens li kien tifel fuq ruħu ħafna. Kien jilab ma' sħabu biż-żugraga jew bit-tajra. U kien jixxabbat mas-siġar. Jiġri fil-widini tajjar it-tajra, il-ħajja li tfal jgħaddu ħajja normali li tfal Żebbuġin jgħaddu ġo Ħażebbuċ. Ta' 4 snin, fit-toroq ta' Ħażebbuċ, iċkejken Karmenu Bsajla ikollu inċident. Ommu kienet tissajjar xi laħam għall-ikla ta' flaxija
U da ta' Duncan ta' tifel li kien rid biċċa laħam mal-ewwel għax kellu l-ġuħ. U għammu qabda biċċa ħobs u ta' l-laħam ġew fiha. U għaltlu biex imur joqgħod jikola fuq l-adba. Ta' tifel li kien da ħareġ barra Duncan, b'xorta ħażina kien hemm kelb tal-kaċċa li malli xam mill-laħam qabes għal fuq da. U bil-qata liħa kien inqatalu minn għajnejh ix-xellugija li ħallietu werċa l-omru ġifieri. U tilefajnu bil-jara imtenni. Mari għand ommu jibki, ommu mandunax mill-ewwel l-unziqata, ħaditlu wiċċu fidea u Carmenu jgħid li ħadita vera bi kbira. Daret bieħ, ħaditu għand diversi tobba u diversi speċjalisti hawn Malta. U kulħadd jgħidilha li ma hemmx tagħmel lajn hija mitlufa, lajn hija dik li speċi. Baqa' werx ħajtu kollha. Duncan? Sabu jsejħulu Carmenu l-oħxon, għax meta kien żgħir kien jiekol ħafna. Kien oħxon Duncan, kien oħxon. Carmenu, l-unzjata, tibgħatu jbieħ il-karawett imma Immiktar kien jiekol karawett u milli jbieħ. Iżda minkejja li Carmenu b'sajra jkun imqareb, fl-iskola jmur tajjeb ħafna. U kien jaf jikteb u jaqra, ma kienet eċċezzjoni din. U forsi mhux tab xejn li Duncan ħareġ tifel bravu ħafna fl-iskola. U jammetti illi kemm dam l-iskola primarja bħal kważi kull wieħed u waħda minna skarta nofs talar. Talba minnhom jammetti li skarta nofs talar. U jgħidlek imma kif skartajt nidem mill-ewwel. U minn dak nhar il-qudiem qatt ma skarta aktar. Din hija l-iskola fejn imur itfajjer Carmenu b'sajla. Carmenu fl-iskola qatt ma jieħu premijiet. Però qatt ma ħa premijiet fl-iskola. Jiġifier dik l-intelligenza kollha allura qatt ma kien jiġi minn tal-ewwel. L-istudent Carmenu b'sajla jitqies intelligenti għax jaqbeż il-klassijiet. Turija ta' kemm vera kellu moħħ tajjeb kien illi dan laħaq l-aħħar klassi jgħidu la klassi ta' Sur Mastra fi żminijiet għamel 3 snin mhux bħala repeater imma għax ma kienx hemm aktar u darba fost l-oħrajn wara l-iskola qegħdin jieklu mal-familja u l-omu l-missier qallhom isma' jiena ġbajt immur hawnhekk l-iskola primarja l-elementari kienu jgħidu dak iż-żmien. Tallimt li kelli nitgħallem ma nistax nitgħallem aktar u nixtieq immur x'imkien aktar. Mal-ħaġra tajn, jgħid Carmenu. U missieru qallu orajt fejn trid tmur. L-għażla kienet bejn il-liċeo jew is-seminarju. Ma kienx jaf lax toffri skola u laqas toffri l-iskola l-oħra u ddeċida li jmur is-seminarju. Ta' 14 sena, Carmenu jitlaq mill-iskola primarja. Sena wara jagħmel sena jistudja l-Latin privat. Mbagħad jidħol is-seminarju bl-għajnuna kbira ta' missieru. Taħar is-seminarju ta' 16 sena. Mar is-seminarju tal-Imdina u hemmhekk baqa' sakemm sar Assis. Assis li laħaq ta' 23 sena? Ta' 23 sena kien għadu żgħir ħafna meta saq Assis. Iżda Filippo, missier Duncan, il-bniedem li jgħinu ħafna biex jidħol is-seminarju ma jelħaqx jara li l-ibnu jsir Assis. Duncan tilef il-missieru sena qabel qaddes. Missieru ma tantx gawdih, missieru kien ibaħħar, iktar li għex ma' ommu maħutu. Ma li Duncan isir Assis, jaqaf depressjoni u jaqbdu attak nervus. Kaġun tal-istudju li kien ikollhom is-seminaristi dak iż-żmien mhux biss inti qed titgħallem il-klassiċi, mhux biss għandek il-Latin, imma kellek il-filosofija, t-teoloġija, il-matematika, astroloġija. Tiskanta mhux kif qabditu, kif ma setax taqbdu. Depressjoni. Wara li jsir Assis, Duncan jibda jgħix jorqod u jgħallem is-seminarju. Bil-paga ta' 8 liri fis-sena. Kemm kien jgħallem da affarijiet. Kien jgħallem it-Taljan, kien jgħallem il-Latin, kien jgħallem il-kosmografija, kien jgħallem l-aritmetika, kien jgħallem il-ġeografija. Kien jaf tajjeb l-arkeoloġija u kemm l-żgħażagħ kien iġalhom jieħdu interess f'affarijiet bħal katakombi u fit-tempji. Iż-żgħażagħ jieħdu pjaċir jitgħallmu ma' Duncan għax il-mod kif jgħallem ma jkunx tas-soltu. Meta kien jgħallem is-seminarju jidher li l-istudenti kienu jħobbuh ħafna.
U bosta studenti isemmu kemm meta jitkellem, kemm meta kien ikun fil-klassi, kien jitkellem passjoni kbira, speċjalment meta kien jitkellem fuq il-poeżija. Kien joħroġ l-istudenti meta kien jgħallem is-seminarju, kien joħroġhom u l-mandolina, eccetera. Dunkalm jirreċta u jdaħħaq fuq il-palk tas-seminarju. Dunkalm jaħdem it-teatrin. Jieħu sehem. Qabel jagħmlu il-performance is-seminarju, jgħidulhom fuq issa jkun illum u jagħmel poeżija twila, jibda jaqra. Ma kien jonsu xejn. Ma l-istudenti kien jagħmilha ta' buffu magħhom ta' purċinell. Barra li kien jirreċta, kien idoq il-mandolina, idoq il-kitarra, u jien sibt miktub ukoll li kien idoq l-arpa. Jilbsu l-ħwejs ta' ħaddieħor, jagħmlu r-rexti. Kien kontentismu hemmhekk. Seminarju anzi kien jimpressjonhom bħala wieħed mill-iktar għalliema ferħanin. Iżda l-ferħ u ċajt fis-seminarju għal Dunkalm jintem ħesren. 11 ta' frar 1909. L-Unzjata Bsajla, Dunkalm tmut. Sena wara fl-1910, fis-seminarju seħħ taqliba ordnata mill-Vatikan, il-Kardinal Pietro La Fontaine jintbat minn Ruma biex iwettaq riforma ekklezjastika f'Malta. Kien ġie isqof mill-Italja għamel żjara u Malta u dan ġie biex jagħmel żjara lis-seminarju. Ma li temmi żjara tiegħu fis-seminarju, il-Kardinal La Fontaine iwaqqaf lill-għalliema milli jgħixu jorqdu hemm ġemm. Is-seminaristi kemm l-istudenti u anke l-għalliema fis-seminarju kienu jgħixu, jorqdu, jieklu, jitalmu u jgħalmu fis-seminarju stess. Lil La Fontaine din il-ħaġa moġbitux u kellem lill-qassisin jorqdu fis-seminarju fosthom Dunkalm. Għallhom intom tiġux hawnhekk jorqdu biss, is-seminaristi, ir-rettur, il-viċi rettur u l-ekonomu li jixbor il-flus. Ir-raġuni għaliex La Fontaine ħad din id-deċiżjoni tibqa' misteru. Iżda hemm min għamel rapport anonimu dwar Dunkalm. Ħadd kiteb ittra anonima fuq Dunkalm. Min għamel il-rapport ħass li Dunkalm u l-għallima l-oħrajn kellhom relazzjoni forsi familjari wisq mal-istudenti. Dan ir-rapport baqa' dejjem mistur. In-nies jibdew jissuspettaw ħażin f'Dunkalm. Dak iż-żmien kienet għamlet l-bnina bħalla qed jgħallem is-seminarju u sapruħu barra. In-nies jibdew ifittxu raġuni għaliex Dunkalm ma tħallix milli jkompli jgħix u jorqod ġewwa s-seminarju. Il-biċċa l-kbira illi pruvaw jaqtaw x'kienet, kollha marru li kien hemm xi ħaġa li għandha x'taqsam mas-sesswalità. L-għajjiet kien hemm l-għajjiet. Ħadd akkużah illi għandu dawn it-tendenzi. U Dunkalm ħassu dispjaċut ħafna li kienu nqalaw dal-lajjiet fuqu. Ħassu mwarrab, ħassu anki umiljat. Għax isu tilef, l-ewwel tilef il-familja tiegħu minn ħażebbuġ. Mbagħad tilef il-familja l-oħra tas-seminarju, il-komunità tas-seminarju u spiċċa waħdu. Iżda minkejja l Dunkalm ma tħallix iżjed jgħix u jorqod fis-seminarju u jkompli jgħallem hemm ġew u ma ngħata l-ebda kastik. Imma lilu ma tal-ħebda kastik, jiġifieri baqa' jqaddes, baqa' jqara, baqa' jipprietka, baqa' jgħallem is-seminarju. Dunkalm ma tkeċċix mis-seminarju, Dunkalm baqa' jgħallem is-seminarju ma tħallix jibqa' jgħix hemm. Dak iż-żmien assis ma la kien jiġi kastigat. Biex jiġi kastigat kienet sempliċi. Jibgħat għal l-isqof u jgħidu li ġi kastigat. U jħodlu l-quddiesa da ma jħallux iktar qara lin-nies. U daqshekk, u laqqas jgħidu għalfejn, jiġifieri qed jikkastiga, jiġifieri. Dunkalm da fil-kasta Dunkalm dan ma seħħx. Dunkalm ma jiġix kastigat mill-isqof għax m'għamel xejn ħażin, però jiġi kastigat mod ieħor. Dunkalm jispiċċa jgħix waħdu ġewwa dar fil-belt fit-triq l-Ifran. Dar li jkun fiha biss 3 tikmamar. U Dunkalm stess jgħid li ġo din id-dar iħossu
mitfun ħaj. U li ma jaf li l-ħadd u l-ħadd ma jafu. Kien jgħid li hawnhekk qiegħed ngħix f'dar ta' 30 km fejn ma naf l-ħadd u ħadd ma kien jafni. Dunkarm jerġa' jaqa' f'depressjoni. Kienet it-tieni darba li waqaf depressjoni Dunkarm. U spiċċa imur jgħix fi 3 kmamar fi triq li fran il-belt fejn hemmhekk bata, letteralment bata, l-iżolament fiżiku u iżolament psikoloġiku. Id-dar tal-belt kien fiha 3 kmamar biss. Ifiri kien iħossu hekk, ifiri minn dak il-wisa ta' dar li kellu, kemm meta twilet, kellhom dar kbira, kienet tesaħħom tajb. Mbagħad id-dar li bela missieru ta' xi iktar l-isfel minn il-parroċċa kienet dar komda ħafna. Dunkarm waħdu fid-dar tal-belt jibda ma jikolx u jħossu fil-periklu tal-mewt. Kien fil-periklu jiġu li jum għadsewax kien qed innaqqas minn nikel. Għalih is-solitudni kienet li waslitu f'tarf il-qabar. Meta kien jgħix fis-seminarju, Dunkarm kien isib kollox. Isib jiekol, isib wejġun daf, ġifieri l-iktar affarijiet bażiċi, elementari li kellu bżonn kien isibhom fis-seminarju. Bir-riforma dan kollox sfaxxalu. Ma li jidħol fid-dar tal-belt, Dunkarm isib kanarin magħluq ġo kaċċa. Jidħol hemmhekk u jsib lil dan il-kanarin. Tant kien waħdu li beda jitkellem ma' kanarin. Wara xi ħlewwa. Da qed jitkellem ma' pespusa. Da qed jitkellem mhux ma' persuna li qed tifhmu. Kien qed ikellem bniedem qed jisimgħu għax donnu kien kważi tila fil-fiduċja ta' ċerti nies illi suppost kien jixraq li tuħ aktar ġieħ. Dunkarm jikteb poeżija dedikata lil kanarin. Xi ġmil ta' ħajja, tgħix bla ma taħseb x'ikun għada u li ma iltu ġlied qed isir barra minn darek. Iżda ma narx għalik għax furraluxi. Inti għandek tgħix bik innifsek u bimħabti u jien bit-tama li Alla f'qalbi nissilli. Il-kanarin Dunkarm għallu isma' għallu inti fortunat. Għallu għax inti mhix bħali, inti ma taħsibx. Ma tafx li inti qed waħdek ġo gaġġa. Imma jiena li għandi l-fakultà tal-ħsieb, jiena nifhem li qed hawnhekk waħdi abbandunat. Qed juri d-dieqa tiegħu. U kultant tajt min qiegħed ġol gaġġa, il-kanarin jew il-poeta. Din l-istorja ta' Dunkarm u l-kanarin tispira lil wieħed mill-abbatini li jkollu Dunkarm. Dan Karmel Bsajla, dilettant tal-fotografija. Meta jkun żgħir, Karmel Bsajla jagħmel sena abbati ma' Dunkarm. Meta jkun qiegħed jieħu xi ritratti fl-isptar ta' San Vincenz de Paul, Karmel jilmaħ gaġġa. Kont mort indur San Vincenz fejn l-anzjani u nara gaġġa f'kantuniera u sibt anzjan u ressaqtu leha u da u poġġejtu fl-istess poza ta' dar ritratt ta' Dunkarm. U kien wieħed mir-ritratti li kien għamilli suċċess niftakar. L-anzjan qiegħed biex nsejħilha hekk bej inverted commas ġew l-gaġġa St. Vincent de Paul. Magħluq, ħajja ngħidu hekk. U l-asfur qiegħed ġew l-gaġġa magħluq ukoll. Ħala speċi kien hemm dik il-konnessjoni. Ġo din id-dar tal-belt Dunkarm jikteb poeżiji oħra Maltin, fosthom l-innu Malti, li jsir l-innu nazzjonali ta' Malta. Tal-waqt se nisimgħu l-istorja tal-innu Malti u x-xebħ tal-mużika ta' dan l-innu ma' għanijiet oħra. Tal-waqt naraw id-batija li għaddi minna Dunkarm tal-li jieqaf jikteb il-poeżiji bit-Taljan u jibda jikteb bil-Malti. Ġemajja Dunkarm anka fuq gazzetti. Dal-waqt nisimgħu il-versi poetiċi li Dunkarm jiddedika lil Giannina Pisani, is-seftura li tkun f'ċentru ta' kontroversja fil-ħajja ta' Dunkarm. Wara l-mewt ta' din is-seftura, għamel żmien twil il-pjanu ma jmissux. Dal-waqt se niltaqgħu mal-mara li qatt ma tintaqa' ma' Dunkarm, imma tonfoq kważi ġida kollu fuqu biex jingħata l-ġieħ li jixraqlu. Iżda qabel ma nifqu, nisimgħu id-bassira li għamel Dunkarm Bsajla
lil Mikil Gonzi meta jkun għadu studenti għaw fis-seminarju. Wieħed mill-istudenti ewlenin ta' fama li ħalla impatt qawwi daqskemm ħalla Dunkarm fuq l-istorja Maltija kien Mikil Gonzi. U darba Gonzi, meta kien għadu Gonzi student, għartlu ibnisi assis Dunkarm. Alla ibnek mhux biss assis isi visqof ukoll. U di għala Gonzi stess. Ma nfissirx Dunkarm kien profeta ta'. Il-biografija ta' Dunkarm b'sajla tkompli dal-waqt. Dan huwa l-innu Malti miktub fuq il-ħajta l-iskola sekondarja ta' Ħażebbuġ. Dan l-innu jindaq kull imkien. Waqt il-lob tal-futbol meta jilab xi tim Malti. Wara li tispiċċa xi attività politika. Waqt ġieħ ir-Repubblika. Fil-premjazzjonijiet tal-ħaddim tas-sena. Waqt l-istrina. Waqt xi żjarat internazzjonali bħal tal-Papa u r-Reġina tal-Ingilterra. L-innu Malti jindaq ukoll meta jinkixef il-mafkar tal-awtur tiegħu fil-Furjana. L-awtur tal-innu Malti muħat ħlif Dunkarm b'sajla. Dunkarm forsi l-iktar li nafuh imbagħad illa għaliex kiteb l-innu Malti. L-innu Malti li f'kull programm, kull funzjoni nisimgħu jidħol f'widnejna u niftakruh. L-innu Malti ħareġ mill-qalb ta' poeta li ħobb l-art velidu. Il-mużika tal-innu Malti hija tal-kulunell Professur Robert Sammut. L-idea ta' innu nazzjonali għal Malta li l-Professur Sammut tiġih fl-1921, meta kien ġewwa l-Edinburgh fl-Iskozja. Kien Edinburgh fejn studja biex sar speċjalista. Darba minnhom kien kif kien ma' sħabu tobba minn pajjiżi differenti. Staqseħ biex ikanta l-innu nazzjonali ta' Malta. U hemmhekk Robert Sammut induna li Malta fis-sud tal-Ewropa fejn qegħdin aħna. Innu nazzjonali ma kellix. U sħabu għallulu, issa, l-innu Malti. Innu Malti? Malta? Għana ma nix innu Malti. U staħa, Robert Sammut. Malta ma nix innu Malti. Ma nix innu taħna. Kien l-innu Ingliż li aħna konna inkantaw fl-iskejjel u meta jispiċċa l-kunċert tal-banda. U Sammut li kien tabib imma kien dilettant tal-mużika, kien ħarbex xi noti u dan noti li kien kiteb Sammut kienu waslu għand Evi Laferla li kien direttur tal-edukazzjoni. U Laferla għallu sa din għanati għalli xi poeta biex jikteb ukoll klim fuqha. U kien maran Dunkarm li kien ukoll dilettant tal-pjanu, fil-fatt diversi ritratti ta' Dunkarm narawh bil-pjanu waraħ. U Dunkarm kif jgħidu stess ipprova jlaqqa il-melodija li taħ Sammut ma' ritmu li seta' jolqot l-aktar din il-melodija. U minn dak iż-żmien l-innu Malti ta' Dunkarm u Robert Sammut jibda jiġi kantat kull jum fl-iskejjel. ħafna iskejjel tal-gvern, propju l-ewwel ħaġa li għablu fil-ħodu, qabel jitru fl-assembli tal-iskejjel, ikantaw l-innu Malti. Anna Borġ Cardona hija riċerkatriċi għal-mużika Maltija u tajt li hemm xebħ bejn il-mużika tal-innu Malti ma' għanjiet li ħarġu qabel. Għandha xebħ ma' melodiji li kienu diġà jeżistu. Fl-1838 kien hemm wieħed George Percy Badger li pubblika ktieb fuq diskrizzjoni ta' Malta u Għawdex. U fija daħħal ukoll l-użanzi tal-Maltin, kemm kienu jħobbu l-poeżija, kemm kienu jannu, it-taqbil li kienu jagħmlu, u fosthom għamel ukoll melodija ta' Anja jinħanina ser insifer. Issa, di għamel il-klim u in-noti tal-mużika. In-noti tal-aħħar tal-mużika ta' George Percy Badger għandhom xebħ ma' noti tal-innu Malti. Jekk naraw il-melodija li ippubblikalna da' George Percy Badger, naraw illi in-noti tal-aħħar huma in-noti tal-innu Malti. Eżatt l-istess noti tista' tismagħhom.
George Percy Badger veru ismu Ingliż, imma kien jaf il-Malti sow u kien ilu Malta. Ġifiri, daw kien semaħħom sewa u niżilhom. Imma din l-anja ta' Badger mhix l-unika waħda li tiġbaħ il-melodija ta' Robert Sammut. Fil-bidu tas-seklu 20, Alberto Favara, mużikologu ta' Sqallija, ikun qed jiġbor il-mużika ta' pajjiżu u jiġu fideħ xi għanijiet ta' baħrin Maltin li jkunu fi Sqallija. Nerġgħu naraw di l-aħħar frażi simili ħafna għall-innu Malti. Mhux eżatt imma fil-varjazzjonijiet li jagħti naraw li hemm xebħ kbir. Mhux hekk biss, imma anki fil-bidu daw l-anjiet ta' Favara jibdew b'nota ripetuta. Mhux daqs l-innu Malti, l-innu Malti jirrepeti l-istess nota 6 darbiet. Fil-waqt li l-melodija tal-innu Malti fiha xebħ ma' għanijiet oħrajn, il-klim tiegħu li kiteb Dunkarm huma uniċi. Is-saħħa lil ħaddiem. Għat il-awwal minn qed jiggvernana minnu qiegħed fil-poter. Żommi l-għaqda fil-Maltin u slim jiem il-profondità tal-ħsieb Dunkarmjan fejn jgħidlek il-qawwa tal-poplu Malti. Kull kelma li hemm għandek tifsira. Il-kliem irid ikun mażul u mirqum, mhux kollox jott. Dunkarm kien metikolus u jrid l-affarijiet sewwa. Lil din l-art ħelwa huwa l-ewwel vers tal-innu Malti. Ħelwa bħal l-għasel. Malta tkun magħrufa bħala Melita, jiġifieri l-art tal-għasel, minħabba l-produzzjoni unika tal-għasel f'Malta. Lil din l-art ħelwa, l-lommi hija ħelwa. Kelma ħelwa tinsiex hija marbuta mal-kelma għasel l-ħlewwa. Dak iż-żmien kienu jaħsbu l-kelma Melita, mel bil-Latin, miele, melifluas, għani, ħani għaw, għasel. Kienu assoċjati l-kelma ħlewwa, Dunkarm hija marbuta immensament ma' Malta. Fl-ewwel strofa, Dunkarm jitkellem fuq familja. Lil din l-art ħelwa, l-om li tat nisimha, ħares mulej kif dejjem itħarist. Ftakar li lila bħala daw li biss, qed jitkellem ma' missieru li ma jissemmix il-mulejle, pro l-bot, Alla. Biex josib il-mama tiegħu, qed jgħidu pa, ħossib ommi kif dejjem ħadd ksibha. It-tieni strofa hija familja nazzjonali, politika. Tieni strofa hija politika. Għati kbir Alla, d-den il-min ħakkima. Għati, ħakkima ġifieri tista' tikmanda, tista' to govern. Għati l-għali gvern naqli, kif ngħidu l-lum ukoll. Rot l-nar il-sit, saħħal il-ħaddim, ġifieri rot l-nar l-employer, il-sit huwa l-employer. Bad fl-aħħar net sedda il-għada fil-Maltin u slim. Il-poplu Malti ta' gvern għaqli, ħaddiema u employers li jiftemu u fl-aħħar net poplu li ma jaqlax inkwiet. Ħafna studjużi jgħidu li l-innu Malti instema l-ewwel darba fi frar tal-1923. Imma fil-verità instema xarejn qabel ġewwa t-Teatru Manuel. L-innu Malti indaq għall-ewwel darba fis-27 ta' Diċembru 1922. Indaq it-tieni darba fl-Epifanija tas-sena ta' wara sintendi. U wara li jinstemaw l-aħħar noti tal-innu Malti għall-ewwel darba, l-udjenza tkun titterġa' tisimgħu. Id-nies tant entużjażmaw ruħhom qegħdin jisimgħu l-ewwel darba dan, illi bdew jgħidu għal-ankor. Biz, l-innu reġa' indaq u t-tieni darba kulħadd qam bil-wieqfa. L-ewwel standing ovation li għandna dokumentata. Iżda meta jinstema l-innu Malti għall-ewwel darba f'Diċembru 1922 u għat-tieni darba f'Jannar tal-1923, Dunkarm ma jkunx preżenti. Fil-31 ta' Diċembru miet ħuħ Kola, Nikol. Ġifieri seta' kien agonija. Meta ndaq l-ewwel darba l-innu, Dunkarm ma kellux moħħ illi jmur dawn is-serati. Fil-ktieb tal-programm tas-serata ikun hemm miktuba l-versi tal-innu Malti. Imma ma jkunux kif kitibhom Dunkarm. Dunkarm kiteb f'gazzetta ta' dak iż-żmien għallu sur direttur.
Għallu bqajt niexef. Kif ħarbtuh fl-ortografija għallu xiftit fil-versifikazzjoni. Dunkarm jirrabja. Dunkarm kiteb dak l-innu Malti. Għal dan l-innu ek irridu jien bil-full stops, bil-semicolons, bil-ħajdullu, ek. Min ma joġbux. Ineħiħ. Tant kemm ikun fit Dunkarm li biex jikteb l-innu Malti juża din it-typewriter li għandha l-alfabet Malti. Din it-typewriter kienet tinqasam ma' diversi kittieba u poeti. Dak ma twaċċe u l-ġe u z-zeta. U kienu ġarra bejnietom, meċa bejnietom. L-lum taħda inti ma taħda li ma taħda jien. Nisejn dubbaw bija. Sena 1964, 3 snin wara li jmut Dunkarm, il-Kostituzzjoni tal-Indipendenza tikkonferma l-innu Malti bħala l-innu nazzjonali ta' Malta. Għax dan l-innu kitbu Dunkarm. Dunkarm ta' dal-innu ta'. Inti ta' Dunkarm right. What's in a name, u nejdu l-Ingliżi. What's in a name? Dunkarm mar kemmu għaddatta da. Sena 1979, 18 sena wara l-mewt ta' Dunkarm b'sajla, ikun għatem min tibiddel xi vers mill-innu Malti. Il-kelma jaħkima ma ddoqx għal widnejn il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Dominku Mintoff. Wara l-ħelsien, il-Perit Mintoff li tibiddel il-kelma jaħkima. Libda innu ta' nazzjon ma daħal f'polemika biex biddel il-kelma. Dominku Mintoff meta kien għadu żgħir kien iltaqa' ma' Dunkarm b'sajla. Kien iltaqa' miegħu meta Dunkarm kien spiċċa minn għalliem tas-seminarju u mar jaħdem fil-biblioteka bħala assistent bibliotekarju. U bejn Dunkarm u Dominku Mintoff tinqalab raspura. Meta Dunkarm ikun fil-biblioteka, jagħti pariri li żgħażagħ x'kod bandhom jażlu għall-istudji tagħhom. Kien jagħmel ħafna ġid anke għax dawk li jkunu żgħażagħ ħuġ biex jisselfu xi ktieb tihom pavi, pereżempju tuħux dak u dak. Imma jkun hemm xi ħadd li ma jħux gost bil-pariri ta' Dunkarm. Jgħidu wieħed biss darba ma ħax pjaċir bla għandu Dunkarm Dominku Mintoff. Bħal fittex xi ktieb ta' Karl Marx u Dunkarm qallu mhux aħjar taqra pereżempju dak il-ktieb u dak għamel il-nervju tal-barra. 22 ta' frar 1941. Il-Gvern ta' Malta jiddikjara l-innu Malti bħala l-innu uffiċjali ta' Malta. 25 ta' Marzu 1945. Waqt partita futbol bejn Malta u t-tim Jugoslav ta' Hajduks fil-ground ta' Gżira. Flok jindaq l-innu Malti, jindaq l-innu Ingliż. U s-supporters Maltin ma jihdux pjaċir u jibdew jipprotestaw. Ismu, aħna Maltin. Ismu, aħna għandna l-innu tagħna. U kantaw bajta kbira l-innu Malti ġewwa l-istedju tal-Gżira. Imma Dunkarm l-innu Malti jibda jdoqqu ħafna qabel mandaq fit-Teatru Manuel. Dunkarm kien idoq l-innu Malti fuq il-pjano tas-seminarju meta hemmhekk kien jgħallem biss. U din id-darba ma jkeċċuhx. L-innu Malti kien idoqqu kuljum bil-pjano, kien jintefa' war l-ofsinhar. Idoq xi melodiji fuq il-pjano, fosthom kienu kun hemm l-innu Malti. Iżda mhux kulħadd jieħu pjaċir li Dunkarm kiteb l-innu Malti u li kważi jaqaf jikteb bit-Taljan biex jikteb il-poeżiji tiegħu bil-Malti. Dunkarm jikteb mal-146 poeżija bit-Taljan. Dunkarm ma bedix bil-Malti, kiteb poeżiji bit-Taljan l-ewwel. Saħan sitra jinqalgħu lajjiet fuq Dunkarm għax miegħu fid-dar tal-Belt ikollu seftura lil Ġannina Pisani. Danna kollu għax jibda jikteb il-poeżiji tiegħu bil-Malti. Meta mbagħad ħalla t-Taljani u mar fuq il-Malti, dawk li kienu jadurawh marru kontra tiegħu. U bedaw jaqgħu ħafna affarijiet fuq li kien qed iżomm il-Ġannina Pisani d-dar tiegħu, misu jisħi Assis u dana, sewa qal li qed jaħdem għall-Protestantiżmu. Il-lajjiet ta' Dunkarm u Ġannina Pisani ikomplu jiżdiedu wara l-mewt tagħha, għax Dunkarm jiddedikala żewġ poeżiji. Rabdu miegħu għax ma naħsibx li għaw ebda Assis ieħor li rnexxielu jikteb poeżija lil mara li kienet qed tieħu ħsiebu fejn juri qalbu, juri il-milja tas-sentimenti tiegħu lejha bil-manjera li għamel Dunkarm. Nisimgħu ftit mill-versi li Dunkarm jiddedika lil Ġannina Pisani wara li mietet fil-15 ta' frar 1937.
Ġannina, il-qabar bux għal dejjem, sħiħa ġewwa qalbi hija din it-tama tiegħi. Qatt nerġgħu f'ħafna xulxin bid-dar missierna. Meta mita Ġannina Pisani s-solitudni tiegħu saret ħafna iktar kifra. Anke xi saċerdoti bħalu jibdew jitfawlu xi botti dwar Ġannina u Dunkarm jipprotesta magħhom fil-poeżija. Protesta kultant anki kontra l-istess membri tal-kleru. Minkejja l-martirju li għaddewh minnu, Dunkarm xorta waħda jibqa' jiddefendi l-isim Malti fil-poeżija tiegħu. Għaliex tarmih il-sin li tagħtik ommok u titlef għaqlek wara l-sin barrani? Maltija kienet l-ewwel kelma f'fondok u bil-Malti tkellim tifel l-aħkami. U kiber miegħek dak il-sin ewlieni u ġmielu ntisex mal-ġrajiet ta' ħajtek. Bieħ fissirt qalbek meta sfajt liħini. Bieħ fissirt tontok meta mbikki rajtek. Għaliex immela tiċħad Malti hija lil dan il-sin li bieħ Malti sewwa? Ħobb jekk jislewlek lil-sna barranija, iżda l-lejl barri lil-minuta ġewwa. Dunkarm jikteb poeżiji mhux fuq l-isim Malti biss, iżda wkoll poeżiji dedikati lil Malta li qisha bħala ommu u il-Maltin kollha. O Malta tiegħi għax biss ommi intajtni l-isem u għadmek għadmi u demmek jiġri miegħi. Dunkarm qed jgħidilha l-Malta, inti żgħira, inti jomli, inti modesta, però inti jommi, waħda jommi ma jgħodħadd, ma jgħodx xejn. Tant kemm Dunkarm iħobbu jfaħħal lil Malta li jitqies bħala l-ewwel Ministru tat-Turiżmu. Dunkarm, per eżempju, faħħar il-ġmien naturali ta' Malta. Faħħar il-baħar, faħħar il-wedien, faħħar is-sema blu. U dan kien żmien li aħna bħala pajjiż qatt konna biss noħolmuha illi nbieħu il-ġmien naturali ta' pajjiżna għat-turiżmu. Dunkarm faħħar dawn l-affarijiet biex jagħmel riklam lil Malta. Anke l-innijiet reliġjużi miktuba minn Dunkarm jiġu esportati barra minn Malta. Wieħed mill-innijiet li żjed popolari huwa l-innu Ewkaristiku li wara jsir magħruf bħala Nadurawk ja ħobs tas-sema. Dan l-innu Dunkarm stess jisimu kombinazzjoni waqt li jkun qed jisma' l-qudies fl-Italja. Darba Dunkarm mar l-Italja u semaħħom kantaw dal-innu kombinazzjoni. U jintqal li Dunkarm kien marsab il-xaħat u għallu isma' għallu min kitbu dal-innu. Għallu ma nafx ta' għallu nsejn, għallu ma kitbu xaħat Taljan. Mbagħad Dunkarm kien għallhom li kien kitbu. Insomma, dan biex naraw kemm ix-xogħlijiet tiegħu ħarġu barra minn Malta ukoll ġifieri. U ġie apprezzat anke minn bosta nies li ma kinux Maltin. Tant oġobhom li ħaduh magħhom. U għadu jitkanta sal-lum fl-Italja, fil-knejjes. Dunkarm jikteb ukoll l-innu ta' filgħodu. L-innu li l-istudenti kantaw qabel jidħlu fil-klassijiet tagħhom għal-lezzjonijiet. Inna brajt ma' Dunkarm jien, per eżempju tkun il-Knisja. Jindaq l-innu Ewkaristiku, Nadurawk ja ħobs tas-sema. Tkun il-Knisja. Tina l-ewwa tal-isna tas-sema ta' Dunkarm. Spiċċat il-qoddisa, inkantaw l-innu ta' filgħodu, inkantaw l-innu ta' filgħaxija, raġares risa il-lejl mulejja. Dunkarm ukoll. Spiċċat iċ-ċerimonja l-innu Malti lil Dillar Selva. U jkun propju l-innu ta' filgħaxija li jlaqqa lil Dun Ġwan Galja ma' Dunkarm. Meta Dunkarm fix juħitu jmur joqgħod ġewwa Taslima. Meta kelli xi 10 snin, darba filgħaxija flimkien ma' grupp ta' tfal minn San Ġiljan fejn kont noqgħod jien, grupp ta' Abbatini, konna morna ma' qassis li kien jieħu siebna u fit-triq intqajna ma' Dunkarm. U dak Dunkarm hekk beda ħares lejna, jitbismilna, u mbagħad ħares ftit fil-botek. Kun qegħdin naraw dak il-ħin ix-xemx nieżlax kien il-ħabta tat-8 ta' filgħaxija fis-sajf. U qisu fissa li x-xemx hekk Dunkarm.
fissa jħares leja. U f'daqqa waħda beda jgħidilna strofa minn dak l-innu sabiħ li jismu l-innu ta' filaxija, risa il-lejl mulejja, bil-weda tal-mistriħ. Anke l-avukat Ġewza Mittabona, li twilet fid-dar fejn kien jgħix is-Sur Mastro Robert Sammut, fil-Furjana, iltaqa' ma' Dunkarm. U kont għalejti xi poeżiji tiegħi, sewa, kont għadni l-Università fil-bidu, issa jiena minn St. Edwards jekk titkellem bil-Malti isek qed tħallem ħażin, sewa. U tabtab li fuq dari għalli anka dawn biss inqisek ħija, speċa tanni kuraġġ. Ma Fader Peter Seraċinonglot, meta jkun ċkejken, Dunkarm jagħmilha ta' pulċinell biex iferħu. Ma kontx nistenna laqas illi kien se jkun wieħed lest biex jagħmilha kważi tal-pulċinell biex idaħħaq lil tifel u biex jagħtih pjaċir. Tony Cortis qabad u mara ħabbat il-bib ta' Dunkarm ġewwa San Ġiljan. Nisma' vuċi minn ġewwa għaddi. Dawart il-pum u f'nofs l-intrata nilmaħ il-dan il-qassis, il-poeta, l-eroj tiegħi qiegħed bl-arloġġ tal-but qiegħed jara l-ħin. Refa' għajnejh biex jara minn ġie u għatlu ġejt narak, Monsenjur. Għaddi. U daħħalni fuq ix-xelluk fl-uffiċċju fejn kellu l-iskrivanija, fejn kellu l-pjanu, fejn kellu l-libreriji bil-kodba. L-istudent George Peresso kiteb poeżija spirata minn Dunkarm u xtaq jurielu. Imma l-ftit ma rnexxilux, għax Dunkarm kien l-isptar tal-Blue Sisters u kien ma jiflaħx ħafna. Għannaqra. U għal-soru daqxie ta' disċiplina ma' bwiċċi mqit għall-lavorja wiċċ ħelu għadni niftakru sal-lum. Għattinna li ma tistawx taraw għaliex ma kienx f'qada illi aħna nitlu naraw. Ftit jiem wara li George Peresso jmur il-Blue Sisters, Dunkarm imut. Rever Zara ikun wieħed minn dawk li attendi l-funeral tiegħu ġewwa Ħażebbuġ, meta jkollu 14 sena. Kien marma missieru li kien jaf lil Dunkarm personalment. Kont ħadd gost immens li kelli l-opportunità għamlu funeral tal-poeta nazzjonali tagħna. Ma fl-istess kien iddispjaċini għax kemm kont qed niżer kont ħassejt li Dunkarm kien jistħoqlu aktar minn hekk. Ma kienx funeral statali. Persuna li qatt ma tiltaqa' ma' Dunkarm b'sajla hija Carmen Mikallef Buħaġar, Maltija li tkun qiegħda tgħix l-Eġittu. Carmen Mikallef Buħaġar bdiet korrespondenza li damet sejra ma' Dunkarm għal snin twal. Qatt ma ratu, qatt ma kelmitu. Però meta miet, ġiet Malta l-ewwel darba Carmen wara xar snin li mid Dunkarm. Dina saħansitra ħallit parti mill-wirt tagħha sabiex fil-Mużew tal-Katedral tiġi dedikata kamra u imnalla għax kieku naħseb li m'għandna xejn fuq il-poeta nazzjonali fejn hemmhekk hemm miġbura manuskritti tiegħu, kitbiet tiegħu, ritratti tiegħu. Ta' minn ngħidu li Carmen Mikallef Buħaġar ma kienx sinjura, taħdem kienet, imma nista' ngħid li ġida kollu kważi nefqitu kollu kemm hu għal Dunkarm u għal memorji tiegħu. Kull lapida waħla fil-faċċata ta' fejn kien jgħix u fejn kien miet Dunkarm hija ideata u mħallsa minn Carmen Mikallef Buħaġar. Dunkarm ma jkunx irid jiltaqa' ma' Carmen biex ma jinqalawx iżjed kontroversi peress li hija kienet ċebba. Meta Dunkarm jibda jħossu jimrat, Carmen tkun trid tmur tieħu ħsiebu l-Blue Sisters, imma Dunkarm ma jaċċettax. Naf li Carmen Mikallef Buħaġar kienet qalt li jridet tiġi ddur b'Dunkarm meta kien marit imma l xi raġuni Dunkarm ma rridx. Carmen Mikallef Buħaġar bħal Dunkarm tkun iffissata fuq il-Malti. U wara ma tmux tgħidilha il-Carmen Mikallef Buħaġar thank you. Għax taħt fek kienet, mela m'għandniex kelma Maltija, inti għax issejħu l-monument. Dak mafkar, hekk kienet titkellem, dak mafkar. Għaliex tgħidulu mister, dak is-surra. Indaw hekk kienet imma l-Malti kien mirqum tagħha. Saħansitra jisimha Carmen Mikallef Buħaġar kienet tikteb Carmen bil-K, Mikallef bil-K u Buħaġar bil-Ħ maqtuwa u bil-Ġ bit-tikka. Issa hekk tikteb ħaġar. Mill-kitba tal-itri tiegħu, Carmen tinduna li saħħet Dunkarm kienet sejra lura. Kont niktiblu ta' sekwiet għax ħassejtu solitarju. Mill-littri tiegħu
kont ħassejt il-battal li għandu f'ħajtu. Meta imbagħad kont inħoss li kien hemm xi telfa fl-ittri tiegħu, pereżempju l-aħħar ittra tiegħu għandu jkun ilu ċedit fl-ittra oriġinali tiegħu, għandu jkun l-ittra ċedit, ilu ċedit u jidher li mar l-isfel. U biss, u bħajt inħobbu, bħajt inħozzu. Carmel Mikallef Buħaġar tkun waħda minn nisa importanti fil-ħajja ta' Dunkarm. Imma l-iżjed mara importanti għalih tkun l-unzjata, ommu. Iżda dwarhom Dunkarm nitkellmu dal-waqt. Dal-waqt se nsiru nafu kif Dunkarm Bsajla isir il-poeta nazzjonali ta' Malta. Dal-waqt insiru nafu wkoll li Dunkarm Bsajla isir il-President Onorarju tal-Każin tal-Banda ta' San Filip waqt li jkun refuġġjat mill-gwerra ġewwa Ħażebbuġ. Iżda qabel ma nifqu, nisimgħu il-poeżija Warda ta' Dunkarm. Warda ħamra bellusija xurkili li nistennik. Meta tasal dik il-warda kont nistaqsi fuq ix-xwik. Wasalt fl-aħħar warda ħelwa u biġmilek jien taxxaqt. Int ħallastni daħka waħda. Ta' kem tlabtu, ta' kem xtaqt. Il-biografija ta' Dunkarm Bsajla tkompli dal-waqt. Ġewwa ir-raħal ta' Ħażebbuġ insibu ħafna toroq imsemmijin għal Dunkarm, bħal Triq Dunkarm Bsajla, Triq il-Poeżija, Triq l-Anja Maltija, Triq l-Innu Malti u Triq il-Poeta Nazzjonali. Għax Dunkarm huwa l-Poeta Nazzjonali ta' Malta. Sena 1935, il-kittib Lorelo Pa jaqra l-poeżija l-Anja tar-Rebħa ta' Dunkarm. Poeżija li titkellem dwar il-ġlieda li l-Maltin kellhom mat-torok fl-assedju ta' Malta. Wara li jaqra l-poeżija, Lorelo Pa jikteb li Dunkarm huwa poeta nazzjonali. Dunkarm la talaba, la proponija, la kien jaf biha. Dana il-poplu, ġifri kiteba bniedem wieħed Lorelo Pa u l-poplu aċċetta. Poeta ta' nazzjon sħiħ li f'qalbu qatt ma jinsa r-raħal ta' fejn twieled u trabba, Ħażebbuġ. Qatt ma abbandunaħ Ħażebbuġ. Dunkarm jiddedika poeżiji lil żewġ żebbuġin bħalu, lil Dum Mikiel Xerri u lil Mikiel Anton Vassalli. Malti safi tassew joħroġ minn fomi. Mux għaxallint naġmi is-saħħa ilana. Is-sunet li kiteb Dunkarm lil Vassalli huwa wkoll sabiħ u fih flok intefa' fil-metafora ta' raddilna qisu film dokumentarju il-ħajja ta' Vassalli. Hawnhekk wiet irda ġewwa Ħażebbuġ. Dunkarm jikteb poeżija dwar dan il-wiet. Meta ninżel hawnhekk fil-waqt li ħamra ix-xemx tistaħba wara l-fuqqanija. Dunkarm f'mument diffiċli mentalment u emozjonalment fil-ħajja tiegħu fis-snin 33 jinżel f'dan il-wiet waqt li niżla x-xemx. U fl-aħħar versi unħossa d-dejja l-mewt minn fuq wiet irda u qiegħed fil-qiegħ ta' wiet irda. U ħsibi jarġa' lura lejn il-ġrajja ta' min għalina kien bil-bosta ħati. U nħossa d-dejja l-mewt minn fuq wiet irda. Ħażebbuġ insibu wkoll il-każin tal-Banda ta' San Filip, fejn f'dan il-każin Dunkarm iħobb jilgħab il-biljars ma' sħabu. Dunkarm jikteb l-innu popolari ta' San Filip
u fil-bidu ta' snin 40 isir il-President Onorarju tal-Każin. L-iktar ħaġa li għamil huwa ispiraħ il-Każin. Ispiraħ bid-den tiegħu, ispiraħ bil-kliem mirqum tiegħu, u taħ dik il-ħuġġieġa biex il-Każin ikompli mill-lat kulturali dak li hu llum bennina ta' kultura li mhux biss tkabbar dak li huwa Żebbuċi, imma tkabbar dak li għamilna wara kollox b'tant orgolju aħna Maltin. Il-mod kif hu aġixxa mal-diliġenti tal-Każin f'kull sitwazzjoni u l-mod kif il-Każin mexa miegħu. Hekk kien l-innu Malti kienu doqqu qabel ma kienu uffiċjali. Hekk kien l-innu popolari ta' San Filip kienu doqqu qabel ma kienu uffiċjali min-naħa tal-Knisja. Dunkarm Sajla nnifsu ħa l-onorifiċenza mill-Università bħala ġieħ. Il-Każin ukoll għamlu festin, tant kien iħossu parti minnu. Dunkarm iżur ukoll il-Każin tal-Banda de Rohan f'Ħażebbuċ, każin dedikat għal San Giuseppe. Dunkarm kiteb l-innu ta' San Giuseppe. Bħala bniedem li jħobb l-għaqda, Dunkarm iħossu d-dispjaċut meta jkun hemm piki bejn il-każini. Id-dispjaċir tiegħu Dunkarm jesprimih fil-poeżija li l-Ħażebbuċ raħal twelidi. Itina beżbiża li Żebbuċin. Għaliex meta niġi nżurek ma narax indafa u slim. Kien hemm il-piki tal-Każini wkoll. Jista' jkun li forsi kien jara dil-pika. Dunkarm bil-Każini li fit-tertis kienet iktar milli llum dil-pika. Dunkarm jirnexxielu jaqqat iż-żewġ każini bl-imħabba kbira tiegħu lejn Ħażebbuċ, għax kemm fil-Każin ta' San Filip u kemm fil-Każin ta' San Giuseppe hemm sala dedikata għalih. Waqt iż-żewġ festi ta' Ħażebbuċ, Dunkarm kien jitla fejn il-kopla fuq il-bejt u minn hemmhekk jitfa' karti miktuba bil-poeżiji tiegħu fuq il-vara għaddejja. Ġifieri kien jipparteċipa f'dawn l-affarijiet popolari. Il-festa kien iħobba. Dunkarm ma jħux sem biss fil-festi, imma huwa wkoll attiv fil-karnival. U jikteb il-poeżija Ferħ Naħal, per eżempju, u Ġannivella, il-pittur Ġannivella jagħmel il-karru. Bitfajliet, jagħmluha ta' miċbħa tan-naħal, eċetera, eċetera. Illi ħadu sem Dunkarm? Ma qalx isma' l-karnival, le ma rridx ukoll naqsam mal-karnival. Dunkarm ikun ċajtier anke bħala saċerdot. Joqgħod jaqbad mal-abbati Karmel Bsajla għax kellhom l-istess isem u darba Dunkarm jispjega lil Karmel xi fisser il-kuljum Bsajla u jgħidlu li tfisser basla. Għallex aħna fil-Malti, għalli meta ngħidlu tifla, ngħidu tfajla. Ara fejn qiegħda s-similitun. Allura id-diminuttiv ta' basla tiġi bsajla. Dunkarm ikun ukoll saċerdot li jaħfel lil min iweġġaw, bħalma ħafel il-ġurnalist Pino Donati. Meta Dunkarm, flok il-kelma introduzzjoni, jibda juża l-kelma daħla. Dan Pino Donati jakkuża lil Dunkarm pubblikament li jkun qed jirreferi għall-atti sesswali. Meta għajwuh il-qed jgħid l-impastas, kiteb sonett biex jirrispondi. Imħalliq fil-kaxxun. U meta mbagħad għaddew snin u l-affarijiet kalmat ippubblikah. Għal dinna konjet ir-risposta li jiena ktibt għal dik għall-kalunja li tawni. Il-poeżija li ddedikalu forma ta' sunett jisimha lil ħabib tiegħi PD. U kien għallu fil-poeżija għallu isma' inti kasbart l-ismi, inti għajjartni, imma lafamajtni, imma jiena bħal mandu jagħmel saċerdot ta' Kristu, jien naħfirlek. Dunkarm bħala saċerdot, bħala poeta u bħala bniedem jistaqsi mistoqsijiet dwar l-esistenza tiegħu u jitkellem dwar il-fidi lejn Alla fil-poeżija il-jien u lil minnu. U jirrakkonta ħajtu il-jien u lil minni għax il-bot minni. Ħarist madwari u rajt il-wart il-ellex bl-eluf u jilab mal-fewċiet għaddejja. Smajt la safar moħbija fi-xuxa tal-ħarrub jannu għanja ferriħa ta' mħabba
li jienu li minnu hija poezija ħajja u jitkellem fuq esperjenza, fuq passaġġ, fuq telfin li kollha ngħaddu minnu. Min ġol ħondoq ta' dwejja kifra jien għajjat timbikki. Għajjew għajnejja tħares bla ma tara u qalbi mfniet. Min se jagħtini lena tad-dawl sabiħ? Min se jurini trejqa li twassalni x'imkien fejn hemm il-milja tax-xewqa kbira ta' ħfir il-ħajti. Waqt ir-rakkonta li jienu li minnu, Dunkalm jitlef it-tama f'kulħadd u jafda l-fidi tiegħu lejn Alla. It-tama fl-aħħar tal-poeżija għalija tfisser li hu ma sabx soluzzjoni għal mistoqsijiet tiegħu jew inkella ma sabx tweġiba sħiħa għal mistoqsijiet tiegħu, imma sab alternattiva għal qagħda tiegħu. Jiġifieri minn bniedem imxekkel mid-dubju mill-imdejja mid-dwejja eżistenzjali kollha tiegħu, sab alternattiva għal dak u l-alternattiva saba fit-twemmin falla. Iżda sħana ta' xemx ma nizliġ f'qalbi Anqas tijita ma kisrit li d-dalma l-inġabret fuq ħsibi Id-dalma l-inġabret fuq ħsibi Id-dalma l-inġabret fuq ħsibi Dunkalm isib li żvok tiegħu ma' ġenb il-baħar. Meta isemmi l-baħar hemm espressjoni. Il-baħar ibewwes l-art. Il-baħar ibewwes meta jkun kalm titla' dik il-mewġa rqiqa ħafifa, isu qed immaġinaħ dak il-kobor kollu ta' ilma, l-ilma qed ibewwes il-blat u jerġa' lura. Jerġa' jbus il-blat u jerġa' lura. Imma toġobni nħobbok, ja baħar, meta tfajjel minn ard newwa, tinxteħed fuq ir-ramel, taxtajta, u kollok ċajt, u kollok ħlewa. L-aħjar bitrat ta' Dunkalm tieħdu meta taqra l-poeżiji tiegħu. Dunkalm Bsajla imut fit-13 ta' Ottubru 1961. ġewwa l-isptar tal-Blue Sisters. Karta vojta, illum il-ġurnata għandha l-Dunkalm fuqha. Qabel jibda jikteb kittib Malti għandu l-Dunkalm miegħu. Dunkalm Bsajla, poeta nazzjonali. Iż-żebbuġi li spjega lil poplu Malti kull rokna ta' Malta. L-istoriku li fakka lil Maltin dwar min kienu l-eroj tagħhom. Il-bniedem li ħalla warajh it-tifkira ta' żbuħija ta' Ġannina Pisani. L-alliem daħkan tas seminarju li spiċċa waħdu mdejjaq ġodar bit-tlet tikmamar. Is-saċerdot li fl-aħħar ta' ħajtu kellu jirrifjuta l-għajnuna ta' persuna meta tassew kellu bżonna biex jipproteġiha. Ixwejjaħ li dejjem għex fil-bennina ta' ommu l-unzjata. Il-poeta tal-Kanarin. Sempliċiment Dunkalm. Rajtek f'nofsinhar ħimet min xhur